Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK għaddejja bil-programm tagħha ta' tnissil fil-magħluq tal-gamim biex wara jiġi rilaxxat fis-selvaġġ bħala parti mill-impenn lokali favur il-konservazzjoni ta' din l-istess tajra. Il-programm li ilu għaddej mill-2017 jisir f'numru ta' faċilitajiet inkluż fl-Ammiri u jopera saħansitra fil-privat minn diversi membri u fl-iskola tas Sanna Tawdex bil-parteċipazzjoni tal-istudenti. One News żar il-faċilità tal-Ammiri fejn il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia spjeganna kif sa mill-2022 intlaħqet il-mira tal-programm hekk kif intelqu aktar gamim imnissel fil-magħluq mill-ammont ta' dawk li nqabdu fis-selvaġġ. Minkejja dan għalilna li sfortunatament din is-sena ma setgħux jitilqu ma' 700 gammiema hekk kif feġġet in-Newcastle disease. Dan fisser li l-istess tjur issa jridu jinżammu għal sena oħra peress li żmien ideali ta' tluq u dak tax-xhur ta' Mejju Ġunju meta tkun għaddejja l-passa u l-istaġun tal-kaċċa ikun magħluq. Min barra tluq normali tal-gamim jintelqu wkoll xi wħud li jkunu mamrin bit-trasmettitur għal skop ta' riċerka u monitoraġġ. Il-President tal-FKNK Lukas Mikalev spjeganna li dan l-apparat li jaħdem bit-teknoloġija GPS GSM u jiċċarġja bix-xemx jgħin biex il-gamim ikun segwit b'app fuq il-mobile, dan jintrabat biħżim fuq dar il-gamiema. Hawnhekk urina fejn tinsab bħalissa l-gamiema msejħa Ġuża l-aħħar waħda rilaxxata f'Mejju wara li nqabdet ftit qabel Fawdex u bħalissa tinsab f'żona qrib Civitavecchia fl-Italja, żona magħrufa biex tbejjed din it-tip ta' tajra. Sissa kienu 23 gammiema li ntelqu minn Malta bit-trasmettitur simili, avolja jixtiequ li n-numru huwa akbar. Minkejja dan hemm il-limitazzjoni tal-finanzi peress li kull apparat jiswa mal-1,000 euro. Il-koordinaturi tal-proġett tal-FKNK Michael Desira u Richard Cilja spjegawna li attwalment fil-faċilità tal-Ammiri imma l-40 par gamim li minnhom jieħdu l-frieħ. Min barra hekk jixtru wkoll mill-membri tagħhom gamim li jinqabad bl-insib taħt il-programm ta' riċerka waqt l-istaġun tal-kaċċa biex kun jista' jitħallat id-demm. Huma spjegaw li l-gamim imwielet fil-magħluq ma jsib l-ebda diffikultà jintegra fis-selvaġġ u jpassi għax dak u l-istin tiegħu. Finalment, Lino Farrugia ringrazzja u ħeġġeġ il-parteċipazzjoni tal-membri f'dawn il-programmi biex iżommu tali tradizzjonijiet ħajjin. Bis-saħħa ta' proġetti bħal daw u studji oħra li nagħmlu, irnexxielna nġibu ftit milli konna tlifna mill-kaċċa tal-gamim fir-rebbija kif jafu huma. Jiġifieri li rrid inħeġġeġ parteċipazzjoni tagħhom kemm fi proġetti bħal daw kif ukoll fi studji li nagħmlu bħal kif għamilna fir-rebbija, Sustainable Index li nitolbuhom ċertu informazzjoni bis-saħħa ta' dawn l-affarijiet biss illum nistgħu narġa' nżommu xi ħaġa mit-tradizzjonijiet li għandna.